Waqt intervent telefoniku fuq One Radio, il-mexxej Laburista għal li hija responsabilità tal-Gvern li jgħaddi dan il-budget. Hija responsabilità tal-Gvern illi jara illi il-budget jgħaddi. Ir-responsabilità tagħna hija illi bil-kejl li ta' il-Prim Ministru stess aħna rridu bil-fors nivvutaw kontra. Għax il-Prim Ministru qal li dan il-budget għalih huwa mod ċar vot ta' fiduċja fih u fil-gvern tiegħu, u aħna politikament fih u fil-gvern tiegħu m'għandniex fiduċja. Joseph Muscat qal llum il-ġurnata sabiex inkunu f'sitwazzjoni li noperaw f'qafas tal-Unjoni Ewropea, il-Gvern suppost jekk għamel l-affarijiet sew innegozja il-budget diġà. L-oppożizzjoni ma tafx ser jiġri imma f'każ li l-budget ma jgħaddix u jkun hemm gvern ġdid ikun min ikun, jekk ibiddel il-budget ikun irid imur jerġa' jinnegozja mal-Unjoni Ewropea u negozjati bħal dawn jistgħu idumu sa Mejju, meta l-Gvern ikun suppost qed jipprepara għal budget li jmiss. Din is-sitwazzjoni ma tagħmilx sens u toħloq inċertezza. Sitwazzjoni allura li toħloq inċertezza, toħloq instabilità, toħloq ċertu spekulazzjoni ngħid jien ukoll għax inti tinsix li għandek elementi li jekk ma taqtalhomx sitwazzjoni ma ma tiddaħħalx ċertezza jistgħu jġibu spekulazzjoni u jistgħu jifjuwiljaw l-għoli tal-ħajja. Joseph Muscat qal li bl-istess mod li għolew minn dakinhar stess tal-budget il-prezz tal-petrol u d-diesel u prezzijiet oħra mhijiex problema insormontabbli li nsibu mod kif jingħataw il-benefiċċji għall-għoli tal-ħajja mill-ewwel ta' Jannar, anke jekk ma jgħaddix il-budget. Jekk il-Gvern jipprova jilgħab il-logħba partiġjana u jwaħħal fl-oppożizzjoni għal l-poplu mhux ser jingħata dawn iż-żidiet, Gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja iserraħ ras in-nies li dawn iż-żidiet mhux biss jaħduhom iżda jaħduhom blura. Jien nassigura l-ħaddiema, nassigura l-pensjonanti, nassigura l-self-employed, lill-istudenti, lill-middle class kollha illi Gvern ġdid immexxi minni kemm il-darba jingħata il-fiduċja ħajkun qiegħed immedjatament jieħu il-passi kollha biex iż-żidiet u l-benefiċċji li ġew imħabbra joħduhom immedjatament u joħduhom blura mill-ewwel ta' Jannar. Jiġifieri ħadd muwa ħajitlef xejn. Joseph Muscat qal li dan il-budget ħaseb f'kategorija waħda ta' nies li hija dik il-kategorija li l-aktar tiflaħ. Il-Partit Laburista m'għandux viżjoni ta' gvern li jieħu lil min igwadanja xi ħaġa, iżda fl-istess ħin irid jaħseb dawk li dan il-gvern nesa, temm jgħid il-mexxej Laburista.